Għisirin sajmilkom nil-ankom għal-edizjoni uħra tal-program flusek u fil-program ta' din il-ġimma il amijaj il-Mark Vellan li mi għaw s-ser nizkelmu dwar t-faddil regolari. Għisirin nil ankom fil-program. Mark ħafna fil reklam li ħedġu l-investitori biex jinvestu somma ta' flus żgħira ma' regolari. F-malt taħseb li għan kultura ta' t-faddil specialment f'daw kli ta' zaħira. Um, Malta meta abbelam ma' pajzi barranin um, bħala t li din ħafna ħjar minn ħafna pajjiżi partikolarment mm -hmm. anke dawk fl-Ewropa u saħansitra l-Istati Uniti. U din rajnija partikolarment meta kien hemm il-kriżi tal-2008 għaliex waħda mir-raġunijiet għalfejn anke -le l-ekonomiji għadhom markopraw rkoprawx illum illi n-nies kienu kellhom -um ħafna djum hemm um, uftit mwarrab għal meta jiġi bżonn, kif jgħid il-Malti irfgħu il għal meta no tiġi Ġveri, minnaħlu ħra l-Maltina ħna f'dakilat għadna mfadlu, pero partikolarment f'izzar, maħd nix naraw da' sken forsi konna 10, 15, 20 sena ilu. U irraġuni huwa l-lum ħafna ktar tonfuq malaj

twarra bxa ħaġa, regolarment forsi anke fix-xar. U mbagħad jibqa' tixtri, ġifieri tittoħodha mill-angolu mil ieħor li t-tendenza l hija li tixtri u mbagħad jibqa' jekk forsi ma tix tħallas <laughs> ta' xhur ta' ukoll ġuda, tfaddal imma suppost għandek l-ewwel tfaddal, twara bxa ħaja, un bat li jibqa tonfuk. Għalli importanti li persuna tfaddal fuq bazi rekolari minna ta' zajra? Kifedna qabbel jak itkunet tfaddal fi xxar, iktar ma tibda kmini, iktar aħjar, għax, ovvjament, inti iktar ma ta' għamil mxur, maġin il-paga diħla la tijak, kem tista twarak minna di, minna fejne idu mitta uro fi xxar il-a kaxar snin taħdem un-nixilek twara 100 euro fi x-xar għal 10 snin. Faddalt 12.000 euro, jgħet il-matematika tija jgħet tajba. Allora, iktar ma jnt għandek xur taħ iktar ħat il-kapital tija. Issa inti dak il-kapital tista mux tħalli ħemmek rieqet imma tuża xie skema jon kella forsi xaħġa li jisib banek jow um, anki intermedjar finanzjari jofruħum daw jon xie skema, xie polza tal-assigurazzjoni. Fejn inti dawk il-flus li tkunet twarrab saħan zitra t-investiju. Uh -huh. Allura forsi il-kapital tijak jista jitkabbar anki fuq medda ta' sni. ċifri, aktar ma tibda kmieni, aktar ma tibda minneta zaħira, u aktar importanti. però minnaħal ohra għat mu tard li tibda, jifir għatmu għa mżmien għazin li tibda, imma importanti partikolamenti għan kiek għandek jinnaft falzar. U tiċti li meta jikbru daw ikomplu, komplu, għallura tistat bil billi tibdilom xaħġa jenti, kifna fil-li mill esperienz li ħafna għom jietu s sirieti li fadru li tfalta bat jek daw i tfal jikbru, jgħu forsi jistaw jizaw ma xibżon li kollu meta jgħal uċertu għetaj, għal jew anke forsi biex ikunu ħajbdew jagħmlu pagament meta ħajbnu l jixtru l-ewwel dar tagħhom. Jew sqan se trade deċiedu li jħalluhom iktar ftul ta' żmien u jibqgħu hemmhekk jinvestuhom huma stess meta mbagħad jibdew fi jidħlu fid-dinja tax-xogħol u jikbru jimmatura. Jiġifieri qatt huwa tard li tibda imma iktar ma tibda kmieni dejjem iktar waħja. Normalment, kemm huwa l-ammont li persuna tista' tinvesti kull xahar ġo skemi ta' investiment kollettiv? Skema ta' investiment kollettiv insibu vari. Pero l-ammont nomantikun 50 euro jek ta' ze ximunita barranija, forse 50 dollari u 50 stellira, sa' 50 traġili għan kjan asminek. Emma norma ija li n-asli u għetikun jistaj għara fi xarijata 50 euro. Em skemi partikolari li persona t-istatazja l-jow lazla ija wahda u jisa? L-lazla ija wahda u jisa, lazla ija vasta ħafna. Għal-eġinti t-istatazja l-skema li tkun t-investi f-bondz bis, jow f-sma bis dawk li kuna ti' jazlu l-iskjem li investu fisma, partikularment minni ti' investi fuq medda ta' snin. Immagina persona li għandu forsi 20 sena u bada jgħamil 50 euro xahar blan il-l-meta' jieġi biex forsi jirtira, jkun bena somma kapitali, jieġi għandu 45 sena u d-djemu bħala għamonti li għajpodġi. Issa' immagina xaħat bil-kontra, il-l-lum wasar biex jirtira u xaħat 45 sena jew jgħu stess b'dijelu x kapital laħqa bena matul dawni snin, snejn is-swieq jekk investa fis kema ta' investiment kollettiv t-investi fiss swieq kif naraw fi programmi ġima uħda għara l oħra matul dawn snin jina n-snin ġina għamlom dar programmi rajna ċ'aqli il-krizi tal-2008 l prezz ta' żejt id-deb jitċaq rajna il-bonzi jaqaw jarġaw jitilaw rati tal-interessi baxi, rati tal-interessi għolin, fuq ekċen. Jiviri, immaġna fu 40, 45 sena xista jikunem. U jikunet jibbenefika bilet jix triftit ftit fi xarf daw l-skemi li għaddejn min daw l-ħbarijiet kollha li qed jinfluwenzaw il-prezz tagħhom. X'inhu ma l-vantaġġi li tinvesti ftit fix-xar via investiment ta' darba? Jekk hu l-eżempju ta' qabel qed tinvesti fuq medda fit-tul, inti immaġina minn xi xahar da' suq, mela l-prezz ħajvarja kull xahar. Allura dawn l-iskemi meta inti qed tinvesti jekk din l-iskema kull jien 15 jew l-aħħar tax-xahar din il-units tiegħek. Il-prezz ħajvarja min xara għal-liħor, jissim maġina minn sena għal-loħra, immaġina minn deċenju għal-liħor kem ħajċala, għal-għura il fat il-li għandek ċaqliq um, minn min, uh, min prezziet differenti, jitkunet taħu average, ċiviri tkunet il-somma me ta' t'oddafda' tajt me lejna x'trajt meta kien uħli, me ta' kien iktar me ta' raġa tella, me ta' raġa nizil. U għandek ħafna fluctuations, ħafna volatilità, ċaqliq fil-prezz u jinti t-iċtri f'dawk il-momenti differenti, l tkun e t-tevriġja fuq medda twila tasni. ċi flessibilta' joffru dawn l-investimenti?

Di il-flessibilta li toffri l-ek li jente tista t tista z-zidom xentrit, jek fil-ħajja tijak minna fħad promotion, jow il paga tijak zdjedet, jow tista t l-ammont li jett investi, tista t temporanjament, jow għal kollox. Jek jente forse jente ma' problemi fil-ħajja, jente jente dak il-pjan jente jente il jente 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 tal-35-40 kellu jimbidel minħabba ċirkostanzi familjari u personali. Inti tista' ġifiri huma flessibli mens, tista' twaqqafhom għal periodu żgħir għax forsi tlifti x-xogħol jew ġej bżonn il-flus għax ma x taħdem jew ma x taqla daqs kemm kont. Ġifieri flessibilità hemm kemm daqs kemm wieħed jista' jimmaġina huma flessibbli ħafna u għalhekk ħafna investituri llum ħossuhom komdi li investu f'daw tip tip ta' skemi, għal-eċ mandomx dik il-rapta u jekin għala ħagġa urġenti jistaw faċilment jużaw dak li kunu fadli. Mxie formazzjoni huwa obligat li jati l-investitur għabel ma jinvesti? Xidda karti. Informazzjoni għandek ħafna l-investitur importanti. Għafna ma għafna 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 importanti għafna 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 jilqaw ħtiġijiet tal klienti tal-lum, ġifir jek għandek fondi, partikolarment il-lum il-fondi li huma klassifikati nejdu l-om saħan l-investitur għandu dak li nsejħu l-kid dokument, li huwa dokument li fieħ anki għajd l il-level ta' riskju li dik l-iskema li fija minn 1 sa' 7, b'seba jkun l riskju, su 1 u għallin in għas fejti klassifika. Importanti u koll li għu ħares lejn għu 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 Manħobx il-prezzijiet jitilaw jimżlu ħafna, għal-kem daw l-skemi umma immirati għal-dakieti, pero rrit forsi fondi u skema d-investiment kollettiv aktar stabli, li jena dak l-investiment li jitnamil joffri dak l-an tijaj, dak l-skop tijaj tal-investiment jilqa ja mal mal fond Issa jena u koll nista nejt, all right, l-investiment minimu 50 euro, pero jena għandi 150 n-investi fi xar, nista namil tlieta flok wahda, jiva tista tlieta, u skont il-ħtiġijiet tiegħek. Imma importanti li wieħed jara d-dokumentazzjoni, jaqra d-dokumentazzjoni imma kultant mhux biżejjed li naraw biss x'ħafna ħafna drabi u biss fuq il-performance, ġifieri x'għamel fis snin ta' qabel. Dak mar tajjeb min kien investit qabel, mhux min qed jinvestillum. Allura importanti li naraw l-iskop tiegħi u l-iskop tal-investiment ma pari passu ma' ugwal. Kif jista' investituri iżomruħu aġġornat dwar l-investiment li jkun Mela, il-kumpanija li jinti tkunet investi maħħa, ħatibbaħt li konti darba kol sitxur, ħafna minimum. minimum. firri jinti ħatirċevi, kem tkunet investi, fiex wasal il-kapital, Apparti minn il-lum fil-bidu bdejna din l-intervista bil-lista nisma' imma li l-għisma, on lum online ħafna għafax li li wihet il flus Imma l-lum online u kol, xafna għafax li jsegwi l-investimenti tijaw, ġifiri ħafna minn daw il-service providers, l-intermediari, juffru kol, fejn il-facilita li kull-jum tista tara l-investimenti tijaw, ġifiri tista segwi, segwi, swieq, tamel appuntament ma l-intermediari tijak periodikament, l-inqas forsi darba f'sena fejn inti tkun tistajtuk iktar spiegata xinu iġri minn dak li bdejt forsi 10-5 snin ilu biftit ftit fiexja. Grazie ħafna, Marka.